George Farrugia ta' 2,000 euro f'donazzjoni lill-Ostingat biex jintużaw għall-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-2008. Hija kien batni kien hemm attività tal-Partit Nazzjonalista organizzata minn Ostingat u hemmhekk kontajt donation ta' 1,000 euro. U qal li l-2,000 euro li għadda f'attività Ostingat tom lil persuna li iżda ma jiftakarx jisima. Staqarru koll li ma jeskludix li Ostingat ma jafx li tagħhomlu. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonici staqsa repetutament biex jara lil min kienu nataw il-flus u Farrugia qal li seta' tom lit-tifel tiegħu. Farrugia jikkonferma wkoll il-famuża email li semma bl-inizjali AG. L-email kienet qed tirreferi għall-Ministru Ostingat. AG hawnhekk huwa Ostingat, yes. Farrugia jgħid li ma jiftakarx fuq x'kien jitkellem Ostingat u qal jista' jkun kien tkellem miegħu dwar xi kiri ta' karozzi. Niftakar jista' jkun li kien ġie diskuss biex ħejja talab x'jista' jsir biex forsi nibdew nikru xi karozzi lill-gvern u hekk jiġifieri. Intant iktar qabel Farrugia kien mitlub jagħti rendikont tar-rigali li kien tal-ħaddiema tal-Ene Malta. Rigali li ammontaw għal xejn inqas minn 40,000 euro. Fil-2009 bħala rigali ta' żmien il-miliet intefqu xi 40,000. F'ħin minnhom waqt li kienet jagħti x-xhieda George Farrugia, segretarju parlamentari Owen Bonici, ġibidlu l-attenzjoni biex jgħid il-verità fid-dawl tal-proklama li ngħata biex jgħid il-verità kollha u għalhekk kellu jiżvela li x'ħass li għandu jagħti ir-rigali ta' ammont sostanzjali.